Fis-swali tal-operazzjonijiet fl-Isptar Mater Dei hemm nuqqas kbir ta' anesthetic nurses. Dawn l-infermieri huma importanti meta ssir operazzjoni hekk kif ikunu huma li jagħtu l-oppju lill-pazjenti u jkunu huma li jibqgħu mal-pazjenti wara l-operazzjoni. Dan in-nuqqas għadu ma ġiex indirizzat mill-management tal-Isptar Mater Dei u lanqas mill-Gvern. Dan hekk kif fl-aħħar sigħat il-Gvern bat biss 10 infermieri biex jiżdiedu ma' dawk li hemm biex itaffu l-ammont ta' xogħol li waqa' kollu fuq ammont żgħir ta' infermieri. Fis-swali tal-operazzjonijiet ikun hemm żewġ tipi ta' infermieri, scrub nurses u anesthetic nurses. Jirriżulta li l-Gvern bat biss scrub nurses bir-riżultat li l-infermieri tal-oppju baqgħu fis-sitwazzjoni li kienu fiha. Ammont ta' xogħol li ma jistgħux ilaħqu miegħu u dan għad-detriment tal-pazjent għaliex mhux qed ikun hemm biżżejjed infermieri tal-oppju għal mal-pazjenti. Infatti bħalissa l-aktar sitwazzjoni gravi tinsab fir-recovery room. Kirurgu bil-fors irid ikollu anesthetic nurse waqt operazzjoni inkella jitneħħilu l-warrant. Jirriżulta wkoll li l-anesthetic nurses li hemm fis-swali tal-operazzjonijiet qed jintalbu biex ikunu on call, dan minn barra li kollet jispiċċaw jagħmlu l-overtime kull darba li jkunu xogħol. Uħud minn dawn infermieri li tkellmu ma' Net News qalu li ma jistgħux jibqgħu f'din is-sitwazzjoni għaliex mhux ġust fil-konfront tagħhom. Min-naħa tagħha l-MUMN meta kkuntattjata minn Net News ikkonfermat li l-Gvern ma laqax it-talba tagħha biex jiżdiedu 20 infermier. Dan hekk kif il-Gvern żied biss nofs dak l-ammont. L-MUMN qalet ukoll li fl-aħħar sigħat bdew laqat bejn il-management tal-isptar l-infermieri u li għalihom se tkun preżenti l-MUMN biex flimkien jaraw kif jistgħu jaħdmu biż-żieda ta' 10 infermieri. Dawn il-laqat huma mifruxa fuq 15-il jum. Jekk ma jintlaħax qbil, l-MUMN qalet li l-Gvern wedhom li fl-ewwel ta' Marzu jiżdiedu 5 oħra u fil-15 ta' Marzu jiżdiedu 5 oħra. Iżda l-infermieri li tkellmu ma' Net News qalu li mhumiex kuntenti b'dan il-qbil li għamlet l-MUMN u jinsabu rrabjati. Dan għaliex ma jistgħux jistennew sa Marzu biex is-sitwazzjoni tagħhom tkun indirizzata.